fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti ntqajna hawnhekk f'dan is-santwarju biex nitolbu niltaqgħu mal-Mulej Ġesu hekk f'dan 16 il-ħadd matul is-sena. L-liturġija tal-kelma tal-lum tkellimna dwar l-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Ġesu imur f'Betanja, jiltaqa' ħalli l-apostli warajh, jiltaqa' ma' Marta u Marija. Imur jistrieħ, jaqa' ta' ftit anke lill-apostli ħalla warajh u jmur jieħu l-mistrieħ tiegħu. Naraw il-Marta u l-Marija jilqgħu ġadaru. Għalhekk bi preparazzjoni għal din il-qudiesa u għal din l-liturġija tal-kelma ejjew nirrikonoxxu ħtijietna. Liturġija llum din il-qudiesa ser nofruha b'sufraġġju għall-erweħ ta' Bertu, Dolora u Toni Kurmi. Biex nitħejjew tajjeb u kif jixraq nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena bnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-għamil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bejn il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-tana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Ħenna għalina Mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna d-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nsiru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Dan kollu tolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li wallhom jekk jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari, tibqax għaddej minn quddiem il-qaddej tiegħek. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-Mulej der lill-Abraham ħdejn il-ballut ta' Mamri u kien fil-bib tal-għarriġ fl-aqwa tas-sħana tal-jum. U refa' għajnejh u ħares u ra 3 irġiel wieqfin qudiemu u malli rom mar jiġri l-qaħħom mill-bib tal-għarriġ u nxteħet wiċċu fl-art qudiemhom. U qal, Sidi, jekk jien sibtnina f'għajnejk, tibqax għaddej minn quddiem il-qaddej tiegħek. Ħanġib ftit ilma u waħslu rġrejkom u strieħu taħt is-siġra sakemm inġibilkom kidma ħobs biex titrejqu, imbagħad tibqgħu sejrin. Għax għalhekk għaddejtu għand il-qaddej tagħkom. Huma qalulu, tajjeb, għamel kif għedt. U Abram ħaffef lejn l-għarriġ ħdejn Sara u qalilha, fittex Lesli 3 sigħan smit, għaġnu u għamlu ftajjar. U Abram mar jiġri ħdejn il-baqar u ħaoġol tari u sabiħ u taħli l-qaddej u dan fittex il-lestih. U ħal-baqta u l-ħalib u l-oġol li kien lesta u qiegħdhom qudiemhom. U baqa bil-wieqfa qudiemhom taħt is-siġra u huma bdew jieklu. U staqsu, fejn is-Sara martek? U iġibhom, hemm fl-għarriġ. U qallu, nerġa' niġi għandek bħal dan iż-żmien sena u ara Sara martek ikollha iben. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħar lill-Alla.
Salm responsorjali ngħidu flimkien mulej min jammar fid-dar tiegħek. Ngħidu flimkien mulej min jammar fid-dar tiegħek. Min jgħix blaħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa f'qalbu, min ma jqasqas birsienu. Ngħidu flimkien mulej min jammar fid-dar tiegħek. Min ma jagħmilx den lil ġaru u ma jajjarx lil għajru, min ma jistmax lil bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej. Ngħidu flimkien mulej min jammar fid-dar tiegħek. Min jislef u ma jitlobx imax u ma jixxaħamx kontra minnu blaħtija, min jagħmel dan qatt ma jitħarrek. Ngħidu flimkien mulej min jammar fid-dar tiegħek. It-tieni qari, il-misterju li kien moħbi issa hu marraf. Qari mill-Ittra ta' San Pawla Apostolu l-Kolossin. Ħuti, jien issa nifraħ bid-dbatijiet tiegħi minħabba fikom, għaliex bihom jien intemm f'ġismi dak li jonqos mid-dbatijiet ta' Kristu għal ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Tagħha jien sirt Ministru skont ma tani nagħmel Alla likom, jiġifieri li nxandar mod sieħ il-kelma t'Alla, il-misteru li kien moħbi sa miż-żminijiet u l-ġenerazzjonijiet kollha u li issa hu marraf lill-qaddisin tiegħu. Lil dawn Alla rrid jarrafhom kemm huwa kbir l-għana tal-glorja ta' dan il-misteru fost il-pagani. Kristu fikom it-tama tal-glorja tagħkom. Lilu aħna nħabbru lil bnedmin kollha u nwissu nagħlmu lil kulħadd bl-erf kollu biex inwasslu lil kull bniedem għal perfezzjoni fi Kristu. Il-kelma tal-mulej, ir-rodu ħar lil Alla. Kjoġobkom numu bliqfa l-Evanġelu. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu l-frod billi jżommu sħiħ. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal f'raħal u laqatu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn Ġesu tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħha fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu mulej min tixtara kif oħti ħalli tix-xogħol kollu fuq ibiss. Mela jgħidilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabes il-mulej qalilha Marta, Marta, inti taħseb wisq u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hi meħtieġa. U Marija għażlet l-aħjar sem li ma jitteħdilix. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu. Il-belt li fija daħal Ġesu kien jisimha Betanja. Kelma Betanja tfisser mhux id-dar, il-belt. Kien li tfisser id-dar tal-fqajjar. Ġesu rid jieħu break bħalma qed nagħmlu aħna bħalissa fi żmien is-sajf. Rid jistrieħ. Fil-fatt ħalla lill-apostli warajh u mar fid-dar ta' Marta u Marija. Ovvjament kien hemm ukoll Lazzru. Tiftakruha l-istorja ta' Lazzru. U mill-ewwel qari li qrajna nindunaw li l-liturġija tinsewx l-ewwel qari kien fuq Abraham, ma nafx kontux attenti għalhekk importanti tkunu attenti ta' meta naqraw il-liturġija tal-kelma. Għax il-qassis jipprietka u ma tkunux attenti bad tgħidu mux tgħidu ta' għax forsi ma nippritkax tajjeb, imma forsi wieħed jgħid ma fimniex. Assis qed jippresupponi li smajna l-lezzjonijiet. Mela l-ewwel qari ħalli nġeddu ftit il-memorja kien dwar Abram u Sara li ma satix ikollhom tfal. Kienu qed jgħixu ġadarhom id-dar tagħhom kienet tinda. Il-liturġija tal-kelma tal-lum tkellemna dwar id-dar ta'. Issa ngħidilkom għaliex dwar il-laqgħa tagħna Alla fid-dar tagħna. Id-dar tagħna kemm dik ta' qalbna kif ukoll dik tal-ġebel li ngħixu fiha. Abram ma kellux dar, kellu tinda. Imma kien ilu ma martu jistenna
il-weda li għamillu Alla li jkollu tarbija. U kien fil-bieb jistenna. X'kellu fidi kbir imma martu kienet ċieħed u kienet jaqta' ftit qalbu. U fil-mument xi wieħed ikun qed jaqta' qalbu Alla jibatlu 3 messaġġieri biex jgħidulu li Alla ħajwetta dik il-weda li wedu. U x'jagħmel Abram? Jilqa' meta wieħed jilqa' l-akkoljenza tilqa' lil xi ħaġa darek laqahom, alla fuq kienet issija ta' wara f'sinar ġa dik isħana. Immaġinaw illum jiġi ħabbatlek xi ħadd id-dar fis-sagħtejn ta' wara f'sinar. Laqgħu bħalma għamlet Marta. Ippreparat, natfet, ġriet, għamlet. U mhux biss għax min jiġi ġo d-dar tagħna ma jiġix biss biex jiekol imma biex jiltaqa' magħna. Dawn ġew waslu messaġġ lil Abram. Mela l-akkoljenza li nilqgħu kif ukoll is-smigħ kemm tkun iblaħ. Darba jiena ma naħsibx la jiddejja jekk insemmih l-isqof. Darba ġew għax l-isqof tagħna jħobb jiġi jiekol għandna. Is-saċerdoti kultant jistieden ruħu bidejh u hija ħaġa sabiħa. U jiena taf inti tgħix waħdek tnaddaf tagħmel għax id-dar trida sabiħa naħseb in-nisa tad-dar jifhmuni meta jkollkom il-mistednin u tipprova jkollok kollox perfett għax ġej il-mistieden speċjali. U spiċċajt l-isqof tagħna sempliċi ħafna. Iktar qatt niġġennen u nirranġa u nara li kollox perfett u tlift forsi il-mument li nsir naf l-isqof aħjar. Għax bħal Marta kont ħsiebni biss għax Ġesu ma jgħidilniex li mhux importanti tax-xogħol ta' Marta, għandna bżonnhom it-tnejn. Kont ħsiebni biss li d-dar tidher nadifa, li l-ikel ikun perfett u tlift il-mument li bil-kalma kont preokkupat. Iltqajt u smajt u sirt naf aħjar lill-isqof tiegħi. U dan li Ġesu qed jipprova jgħallimna llum għax din tiġri fil-Knisja, fid-dar tagħna u fil-qalb tagħna. Ħanibdew mill-Knisja. Għaddej miż-żmien il-festi. Nżejnu t-toroq, narmaw il-knejjes, nintilfu affarijiet sbieħ. Pero kemm nintilfu fuq dawn l-affarijiet u l-festa ma sservix biex tkun laqgħa tagħna ma' Alla? Dan li qed jgħidilna Ġesu lil Marija, il-martek Alla, inti tippreokkupa ruħek wies fuq l-affarijiet ta' barra. Ma nafx ġieli kontu mistiednin għand xi ħadd. Jiena meta nkun mistiednin għand xi ħadd nieħu qata jekk irrid noqgħod attent għax jiġbdu li s-siġġu, ipoġġu li s-siġġu, kollox perfett, bis-sarvetti, bil-fur. Kun ħsiebek aktar kif ħaġġib ruħek, kemm tu pjaċir aktar kif tmur f'dar fejn jgħixu isek qiegħed minn tal-familja. Tħossuk aktar idħum u tħossuk qed issir taf dik il-familja aħjar. Kultant fil-Knisja niġru r-riskju li nżejnu ħafna. Nonfqu ħafna flus fit-tiżjien anke fil-Knisja. Mbagħad niġu għall-quddiesa tal-ħadd u ma niltaqgħux ma' Ġesu. L-ewwel punt mela importanti. Kemm għandna niġu l-Knisja mhux kultant għax ħanara kemm jilibsa sabiħ biex nidher gustusa jew nidher sabiħ li kollox in-nies ma jgħidux li traskura, imma l-importanti veru tajjeb nilbsu sew u nilbsu sabiħ, imma importanti wkoll li nagħtu l-ħin tagħna nisemgħu il-kelma u nirċievu li Ġesu bimħabba. It-tieni punt, id-dar tagħna. Id-djar tagħna, l-familji tagħna saru qishom lukandi. Kulħadd għaddej b'xogħlu, nonfqu ħafna flus biex nagħmlu d-djar tagħna perfetti u mill-isbaħ u ma nagħmlux ħażin, imma jibqgħu djar għax nitlu u noħorġu qatt ma nieklu flimkien. Qatt ma noqogħdu fuq mejda biex ngħidu kelma, għax jekk noqogħdu fuq mejda darba l-ħadd forsi bit-televiġinjati, jew kulħadd bil-mobile, jew kulħadd bit-tablet. Id-dar mhux li jkollna sabiħ li naħslu u nitfgħu il-barra u minn barra ma jimpurtanix fid-dar tagħna bellezza, imma d-dar jekk mhijiex familja
jekk mhumiex mument fejn nsiru nafu lil xulxin, dik il-familja ħad titkisser. Innotaw il-familji tagħna kif saru. Minu jiġri għax-xogħol, minu jugħallem, minu għalem u ma niltaqgħu qatt. U d-djar tagħna saru djar sbieħ minn barra u minn ġewwa x'kollha attrezzati bl-iktar affarijiet moderni u bl-isbaħ kċejjen u bl-isbaħ bedrooms, imma m'hemmx familja. U dan il-Vanġelu tal-lum, tax il-Vanġelu rridu npoġġuh fil-prattika. U fil-qalb tagħna. Jien il-qalb tagħna nimmaġina qisha dar. Jiena nidħol fil-kmamar tal-qalb tiegħi. Ix-xogħol li nagħmel tapinu, ix-xogħol li nagħmel lemkast, ix-xogħol li nagħmel mas-surijiet għax inkappilan tas-surijiet, u nidħol f'ħafna kmamar u bagħad għandi kamra li rċivejt il-magħmudija li hija ta' Ġesu. Kemm nidħol fija? Kemm niltaqa' ma' Ġesu bħala saċerdot jiena kuljum, kemm ngħaddi ħin f'dik il-kamra bħal għamlet Marija nitkellem ma' Ġesu. X'iswa li nagħmel prit kisbeħ, x'iswa li ħafna nies jiġu jqerru għandi, x'iswa li ma nafx nidher sabiħ jekk jiena fil-ħajja tiegħi ta' kuljum fid-dar ta' qalbi nidħol fil-kmamar kollha ta' fejn naħdem u ma nidħolx f'dik ta' Ġesu. Kemm importanti. Dan hu l-Vanġelu tal-lum. Abram laqa li 3 anġli li jfissru t-Trinità, laqahom lessilhom xi jieklu, imma mbagħad kien lest li jismagħhom. Aħna niġu l-Knisja, nippreparaw rwieħna minn barra, jalla u għandna nippruvaw niltaqgħu ma' Alla fil-Quddisa. Mhux ġeja li jiġri anke lilna tas-saċerdoti ġej li tqaddes għax aħna nitlu frutina u tinsa li qaddist. Ġej li jiġri lilna wkoll fil-Quddisa, niġu l-Quddisa x'kienet il-liturġija, x'eqrajna llum u ma tiftakar xejn. Għalhekk rridu noqogħdu attenti. Il-laqa tagħna ma' Alla mhux biss li nippreparaw li nġu l-Knisja ma li nagħmlu sforz biex bħal Marija nieqfu nisemgħu l-Ġesu. U l-istess fid-djar tagħna. Id-djar tagħna fihom ħafna kmamar imma hemm kamra sigreta fil-qalb tagħna fejn niltaqgħu ma' Ġesu. U mhux biss ma rridu niltaqgħu ma' wliedna, mar-raġel tagħna. Id-dar hija post fejn il-qlub isiru jafu lil xulxin. Jekk ma nagħmlux dan, il-familji tagħna jitkissru. Rridu niltaqgħu ma' Ġesu f'dik id-dar fil-qalb tiegħi u fl-istess ħin insir naf lill-familja tiegħi. Jekk biss nagħtu ħajjitna għax-xogħol u għall-flus u biex ikollna dejjem aktar ġid u ninsew niltaqgħu mal-membri tal-familja u nsiru nafu l xulxin aktar, ħajkun hemm il-problemi. Għalhekk nitolbu l-Ġesu tal-lum dawn it-3 punti, niltaqgħu ma' Ġesu fil-Knisja, niltaqgħu ma' Ġesu fid-dar tagħna, mal-familja tagħna u niltaqgħu ma' Ġesu fil-qalb tagħna. Infittxu dak il-mument bħal Marta u Marija. Mingħajr ma nittraskuraw is-sbuħija tad-dar, mingħajr ma nittraskuraw il-ġisimna, sbuħija ta' ġisimna, mingħajr ma nittraskuraw ix-xogħol tagħna ta' kuljum. Imma meta hu flimkien mal-mħabba ta' Ġesu, il-ħajja tkun differenti. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nuqmu bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuha għalina bada taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum għam minn belwiet skont il-kotba mqazza u tal-assema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmib fl-Ispiritu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej minn missier u mill-liben li meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben
u li tkellem fhom il-profeti. F'Knisja waħda, Qaddisa, Kattolika, Apostolika, arma mdija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet il-ħajja ta' żmien li ġej. U Jeżis nerfu it-talb tagħna lejn il-missier li fi Kristu jilqana għandu nitolbu u ngħidulu żommna fis-servizz qaddis tiegħek mulej. Tolbu għall-Knisja sabiex dejjem komunità li tilqa' lil midinbejn u twassalhom għall-maħfra tiegħek. Nitolbu żommna fis-servizz qaddis tiegħek mulej. Tolbu għall-gvernijiet biex iħarsu d-drittijiet ta' kull bniedem l-aktar ta' dawk li m'għandhomx min jaqbes għalihom. Nitolbu żommna fis-servizz qaddis tiegħek mulej. Tolbu għalina l-kol miġbura hawn biex fil-waqt li naqdu lil Kristu f'ħutna kif għamlet Marta ma ninsewx niddedikaw il-ħin ta' smieħ għall-kelma ta' Alla. Nitolbu għal-ħutna l-morda u dawk li jduru bihom biex iħossu l-preżenza tiegħek mulej. Nitolbu żommna fis-servizz qaddis tiegħek mulej. Minn dan is-santwarju ta' Pinu birek nitolbuk mulej il-familji tagħna u qawwihom bl-ispirtu tiegħek sabiex jgħixu b'ġenerożità u b'ferħ l-imħabba ta' bejniethom. Nitolbu żommna fis-servizz qaddis tiegħek mulej. U missier ħanejna tina qalb umli u tajba biex nisemgħu il-kelma ta' ibnek u narfu naqduh f'ħutna bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missi li jista' kollox. U Alla inti ġbart u temmejt is-sakrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim fis-sakrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sakrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qaddishom kif qaddist dak ta' qabel biex l-offerta li fġej il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed waħda minna tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Mulej magħkom nerfu qlubna l fuq. Niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xira tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr. Għax bid-dem ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti ġbart miegħek lil uliedek li jidnub kien xerret u biet minnek u int Alla wieħed fi 3 persuni bil-qawwa tiegħek għadthom f'poplu li hu l-Knisja tiegħek il-ġisem ta' Kristu u t-tempju tal-Ispiritu Santu għad tifħir tal-erf tiegħek bla qis. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u b'fer kbir nrodulek u ngħidu flimkien Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, s-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Asanna fil-ola tas-smawiet, mbirek minn ġej f'isem il-mulej. Asanna fil-ola tas-smawiet.
Qaddis tassew int mulej int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata x'miraj ħibati ħajl ħobs radlek il-ħajl birek qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu biex jorbu minnu l-koll, ġdan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rradulek ħajr xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Mod partikolari li nitolbu niftakru fl-erwieħ ta' Bertu, Dolora u Toni Kurmi li għalihom qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawr tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nħarsu lejn il-missier tagħna dan il-missier li tant iħobbna. U nresqu t-talba tagħna t-talba tal-missierna u ngħidu flimkien missierna li inti tismawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jkun ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostlu tiegħek nħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħares neħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li inti trid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf Talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna
għal din l-ikla tal-ħarub. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqadmu bihom mal-ħajja ta' dejjem amen. Id-dem ta' Kristu ħarsin.
waqt li ngħidulek grazzi u Ġesu tal-li jogħġbok tiġi fid-dar ta' qalbna, għenna dejjem aktar nkunu ta' servizz għalik, nippreparaw ruħna sewwa, u fl-istess ħin nkunu lesti li nsemmu il-kelma tiegħek biex iwassluha lil ħaltieħor l-ewwel fil-familja ma fuq il-postijiet tax-xogħol. Ta' dan u Ġesu aħna ngħidulek grazzi. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Nitolbuk mulejjieqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristu Siedna. Żewġ avviżi żgħar. Qotja tad-demm kif tafu intom f'dawn l-ijiem ikun hemm diversi inċidenti u minħabba f'hekk ir-riżorsi tad-demm naqset drastikament inħeġġu lil minnu f'saħħtu biex nhar il-ħadsba ta' Lulju jmur jagħti d-demm li huwa tant bżonjus mit-8 sas-sija ta' wara nofsinhar fil-berġa tax-Xewkija. Dejjem tinsewx tieħdu l-karta tal-identità. Inċiżjoni ta' tifkira bit-tifkira tal-100 mill-mewt ta' Carmine Grima, s-Santwarju ta' Pino għadu kemm ħareġ inċiżjonijiet tal-Madonna ta' Pino fl-edizzjoni limitata ta' 75 kopja. Din tinkiseb mis-Santwarju biss ta' Pino għal prezz ta' €180. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Min qalbi nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd ta' mistrieħ. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxet id-dija, li tixet jimħabtek, kom tana Marija.